Preview. الليلة الطيبة لكل أصحاب الميلانيستي insomma ليلة طيبة الكلمة تجيبك تلفا مينيما ويهاب شي بدقة راس ta' Mancini fi 23 minuta li naħseb dak kien l-unika gowl tal-logħba. Forsi stajna ġibna draw u żgur fallejna chances u żgur kienu offside u żgur. Kien hemm iva mela l-gowl bdiet minn offside, però ovvjament irridu nammettu li fil-gowl id-difiża kienet imħarbta jew skappa Mancini u daqqa rasu skura naħseb kien l-unika gowl tal-logħba għalkemm kellna ċans ukoll fl-ewwel half kien naħseb 50-50 għax kellna hemm ċansijiet fejn Roma kellhom jirdoppjaw u wkoll fejn stajna ġibna draw. Jiena ngħidlek illi r-Roma għandhom wieħed mill-aqwa goalers fl-Italja. Ovvjament naħseb rajniha llejla mis-sejf li ġab mill-asta ta' Ġerum u ma nistgħu u ovvjament naħseb l-iktar ħaġa weġa' hija id-daqqa bidejn Abraham lejn l-aħħar mill-partit nemmen li dak kellu ikun penalty ċar, però ovvjament ma nistgħux insibu skużi għal performance diżastruża tal-futbol Taljan, mhux tal-azzjon diżastruża tat-tim tagħna Milan, skużawni l-argument qed nipprova naqra kumment u nxilt. Jiena ħaġa waħda ħanejt, ma rridux naqtaw qalbna wieħed b'xejja minima, jiġifieri nemmen illi kapaċi plus li Roma ħajkollhom il-Cristante nieqes li llum kien pedament fin-nofs, però l-problema hija li ġara llejla naħseb ma sibniex plan B. Plan B llejla ma sibniex. Jiġifieri. Dik naħseb il-problema li ma sibniex mod kif nelbu d-difisa ta' Roma u plus iċ-ċansis li fallejna wara ċans ta' Ġeru juri illi hemm bżonn attakkant jiġifieri. Nispera li ma jaqax il-moral wara din il-logħba. Jiena li naħseb l-unika żball li għamel Pioli hija li lejla aħħar 20 minuta naħseb kont indaħħal Iljovic flok Ġeru. Għax ovvjament Ġeru li ta' qedem għalkemm ħadem illum, però ir-riżultat u dak li hu nemmen illi kapaċi ndawruh għalkemm nemmen illi jibsa ninsew illi Roma f'Olimpiku, però tajjeb ingħidu wkoll illi il-verità hija li De Rossi trid tinżal il-kappell. M'hemmx argumenti, jiġifieri biddel ir-Roma fil-li kienu tim ta' 11-il post fil-li f'daqqa waħda din jiġġieldu għall post fl-Ewropa u dan kull ma kien ikkoċċa għall-isbal, jiġifieri nistgħu ngħidu illi l-qalb li kien qed jagħtiha meta kien plejer qed jagħtiha bħala coach. M'hemmx. Jiġifieri xi tgħid jiena xorta nemmen li jekk iridu kapaċi ndawru r-riżultat għalkemm illum kellna l-fikra Tomori nieqes issa ħerġa' jkun hemm u ovvjament kienet diżappuntanti kemm inti Hernandez u Leao nispera illi il-ġimgħa d-dieħla jerġgħu jkunu Leao u Theo Hernandez illi nafu. Jiena dak kien kollox għalissa minn naħa tiegħi wara ħajħol Karl Parnis u mbagħad diskussjoni bejn u bejn sieħbi Karl Parnis. Il-lejla tajba. Logħba tattikament perfetta minn De Rossi. Ta' min jinnota biss imma l-unika differenza li d-darba labna mal-Milan ġewwa Milan kellna coach fuq il-bank.
u mhux se nżid xejn iktar. Il-ħabib tiegħi Joseph Magri fiċċetta bejnietna qalli intom se tgħaddu. Ir-risposta tiegħi kienet long fadal 90 minuta. Kieku għadna bis-sistema kif kienet qabel aw min jiftakar ġifieri bil-goal away konna ngħidulu jod-doppju. Kont ngħid għandna iktar ċans. Biss nemmen bil-logħba għadha miftuħa beraħ, kull logħba fiha l-istorja tagħha. Tgħidli għaddejtu, ngħidlek ovvja li le. Fadal 90 minuta. Issa jew forsi bqajt impressjonat minn meta kont żgħir. Meta kont rajt qed jagħmlu naħseb daw iżgħar minni, ħafna mill-kollegi tiegħi għax jiena hekk l-anzjan. Ħafna logħba li baqgħet ġo qalbi u b'hekk sirt inħobb iktar il-futbol għax fil-futbol m'hemm xejn ċert. Niftakarni il-Manchester United qed jitilfu mal-Bayern Munich 1-0 fil-final ta' Champions League. Qegħdin biż-żigarelli ġa u ħajibda l-engraving tat-tazza u f'temp ta' 2 minuti ir-riżultat dar. Issa, kull logħba nerġa' ngħidha fiha l-istorja tagħha. Illum ir-Roma permezz tal-logħb tagħhom għalkemm il-logħba kienet waħda bilanċjata, jiġifieri ma konnu l-Milan kieku ġabu draw ma kienu ħajserqu xejn fil-fatt rajna ċans ta' ġiru, kien hemm ir-riklama l-penalti ma iċċekkjah il-VAR Ewropew lilna ġieli ħaqarna. Serħu raskom perswas li kieku kien hemm xi ħaġa li ma kienitx iddoqq għalihom il-penalti kien jingħata. Rigward il-penalti ta' min jinnota wkoll li Abraham litteralment bajnejh magħluqin. Jiġifieri intent għalkemm ir-regola tgħidlek jaħbad ma' jdejk ikun penalti, ta' żgur laqas intenzjoni ma kellu fil-ballun. Jiġifieri naħseb li dik kien xi ħaġa oħra li il-VAR jiġifieri kkunsidraw fid-deċiżjoni tagħhom. Rigward il-partita, partita kienet sabiħa. Personalment rajt tim tar-Roma personalità li tmur ġo tempju tal-futbol bħal huwa Milan, se jekk hux qed jilagħbu l-Inter, se jekk hux qed jilagħbu l-Milan, dak xorta jibqa' tempju kbir tal-futbol. Tempju li għall-Italja għamelu nu. Biss tqis kemm il-darba rebħu ċ-Champions League il-Milan, kemm il-darba rebħu ċ-Champions League l-Inter. Jiġifieri dak huwa ground li l-Italja jiena kemm mhux Milanisti jew Interist. Jiena dejjem emment u dejjem sħaqt f'ħajti li l-verità m'hawnx isbaħ minnha. U ma tiddejjaqx tgħidhom dawn l-affarijiet. Aħna jew qegħdin hawn biex nieħdu pjaċir nitkellmu fuq il-futbol. U jew inkella qegħdin hawn biex noqogħdu ngħaddu siha żmien. Jiena lija nemmen ħafna fil-futbol ukoll bħal-edukazzjoni, allura jiena għandi ċerti prinċipji qatt ma nista' nxejjen il-valur ta' San Siro li l-Italja ġablu memorji sbieħ, ġablu l-glorja, ġablu diversi tazzi. Li tilab ġo Milan mhix ċajta, li tilab mal-Milan wisq aktar. Il-Milan jiena lija meta kellek issemmi li tim ġo l-Italja li fl-Ewropa għamelu nurkbil l-Italja huwa l-Milan. Allura bla ma trid inti meta ħadd tmur ġo dak it-tempju majestus sewwa ħajkollok dak il-lat psikoloġiku fuqek. Biss il-mertu naħseb illum tal-logħba ħanti De Rossi, għazzekka l-formazzjoni, ra kif irrassan l-ikbar perikli tal-Milan u r-riżultat ta' wieħed xejn ġie. Riżultat li jagħtina daqsxejn tama li forsi ngħaddu għat-tieni round.
L-ikbar biża' tiegħi f'dan ir-riżultatu u nispera li ma jkunx hekk u li nafu noħorġu ġol-Olimpiko b'mentalità difensiva x'in nemmen the best form of defense is attack. Biss għandi fiduċja f'De Rossi għax biex ir-Roma ħarġu dik il-personalità fl-ewwel ħaf li bdew jaddettaw il-logħba huma, naħseb issa jasal il-punt li jekk il-Milan ħorġu all out tinsew x'għandhom Roma. U l-ikbar daqsxejn u ġiħtaras li għandi għattini lek u nkun coach tar-Roma u li ħajkonna bniedem fundamentali bħal huwa Cristante, bniedem kolonna f'nofs il-ground tar-Roma, dan sfortunatament ħajkun nieqes. Imissa ħanaddu għar-riklami ħalli mbagħad nitkellmu bid-dibattitu bejnietna jien u l-ħabib tiegħi Joseph. Nirringrazzjakom għalissa. Qed tfittex sofner ta' kwalità u li fl-istess ħin tibżaq għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu skassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibżaq għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Uso Sfuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21 45 0910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Uso Sfuso Malta. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Buonasera Kall. Oh, Laziz, kif inti? All right jew? Ma tantx jintajjeb. Oh, le għal daqsek jew ismani ħares. Palma dejjem ngħidilkom fiċ-ċett. Dawn l-affarijiet tal-ħajju ma superflui. L-importanti s-saħħa tal-eżis u mexxi logħba bħal l-oħrajn. Ekku. U daqsek. Ekku. Le jiena onestament kif qed jiena waqt li kont qed nagħmel il-recording tiegħi waqt li qed tajjeb inti ġifieri bażikament il-ġalossu tinżalu l-kappell vera għat-tim ġabar tim ġifieri. Il-lejla rebaħ wieħed xejn vera skor minimu ma importanti li ġab ir-rebħa. Jien onestament f'Olimpiko
L-unika tama li qed nara li dieħel Tomori jerġgħu intom għandkom il-Kristanten nieqes illi naħseb innofsu moħħu. Dik l-unika tama li forsi hemm il-bqija ma tantx qed nara tama sabiħa, ma nafx. Ara, jien xietlek, metet li jarbaħtu naddejtu, għetlek fadal 90 minuta. Dawk id-90 minuta jafu jiġu 120. Dak il-120 jafu jiġu ngħidu 20 minuta oħra penalties. Ekku. It's a situation li għandna vantaġġ sempliċi, m'hemmx vantaġġ komdu, m'hemmx vantaġġ anke jiena pereżempju di tal-Atalanta u tal-Liverpool. Liverpool kulħadd nafu x'ġieli jagħmel. Ekku. Jien nemmen ħafna kull logħba fiha l-istorja tagħha li naħseb forsi ġietna favorina u naħseb tasservi favorina li għandna dak il-vantaġġ. U l-Roma kif kulħadd jaf 1, 2, 3, pum. U jitilgħu bil-kontrattakk. Biss jien nemmen li met inti ħatħalli l-ħadd ieħor tieħu ġo fik. Minn hawn minn hemm gowl ħajġi. Minn hawn minn hemm at this level. Issa daġi li nisma' l-coaches jitkellmu ma' tfal iż-żgħar tagħna, ġifieri li m'hemmx daqshekk maturità u hekk. Il-logħb jintrebaħ jew jintilef permezz ta' okkażjonijiet. Jiġifieri jekk ir-Roma u għalhekk qisni bej ħepi u minix, onest taf kif nitkellem magħkom jiena. Il-fatt li jaf joħroġ bil-kontrattakk jisalu l-logħba tagħna. Imma mbagħad fiha il-perikli tagħha. Illum kellu off day li imma għandkom biex tagħmlu go. Mela ġiru ma kien żvinturat, nitkellmu dritt, kien żvinturat laqgħet il-lasta. Kien żvinturat, però rridu ngħidu l-verità fuq ġru li ngħidha l-bniedem għandu 37 sena u m'għadux dak illi kien jiġifieri. Ħadem, jiġifieri prova, però jiena ħaġa oħra issa kif qed jgħidu ħafna mill-kummenti jista' jkun li Lukaku kien offside waqt l-azzjoni, però l-gowl ma ġiex minn hemm. Jiena ħaġa li l-aktar disappuntatni hija kif waqt il-corner li bieħġi l-gowl id-difisa tal-Milan kif ħarbilha jew ħallet il-Mancino waħdu dak kien l-ikbar żball li ġie l-gowl minnu. Għax onestament ma kien hemm ħadd qudiemu u plus naħseb li r-Roma kienu ġej merrebħa tad-derbi iktar tagħhom boost. Ifhimni kellu wieħed jara l-aħħar andament taħt it-tmexxija ta' De Rossi l-uniku tim li nkien ruħu għalih ir-Roma huwa iċ-Champions tal-Italja. Jiġifieri meta tqis u trid tqis daw iċ-Champions tal-Italja naħseb l-uniku diffikultà li rajthom diffikultà kien propju mar-Roma fl-ewwel ħaf. Imma x'għandhom tim tajjeb u ħadd ma jistennegah. Għax għandhom tim li fl-Italja m'hemm ħadd bħalu sewwa. 100%. Għamlu comeback qawwi. Issa, l-uniku pass falsu koll li kien hemm tar-Roma kien ix-xejma tal-Lecce u dan ir-riżultat kien meta kien hemm penalti, kien hemm ġiex penalti fl-istess azzjoni Sagrosanta u ma safruhx. Għax kieku r-Roma li tqis x'għamlu. Fuq id-derbi, iva d-derbi ta' Ruma jinfluwixxi kien boost. Imma kulħadd jaf li bħalissa il-Lazio għadhom kif bidlu l-coach apparti minn hekk kellek tara t-timijiet u tikkomparhom għalkemm id-derbi huwa partikolari u għalkemm id-derbi jista' jiġri kollox, rajna li Roma issa qed jemmnu fihom infushom. U di l-ikbar filosofija u di l-ikbar psikoloġija. Li temmen fik innifsek. U naħseb dik li ma kenniex ir-Roma ġiet grinta speċjali ġaba De Rossi għax dawn l-istess interpreti kienu. Dimma niftakarni jiena meta kont tallim għax bajdu jiena fuq minn 16 sena nagħllem. Parti mill-karriera li għadni nimmissja u għadni nħobb. Jekk inti ħataqbad ħajkollok tifel, għamel il-homework ġi, ħattilu ġorasu tgħidu ignorant, dat tifel ħenqos l-moral. U dak li ġara ma' Mourinho. Issa, imma jekk il-dat tifel ħatejt, forsi jiena l-alliem qed nisbalja, jew forsi kif qed nispjega jien dan ma jistax jifhem. Issib il dawn it-tfal, tgħidilhom x'hemm mhux m'hemmx. Tara li żbalji. Inti
bla ma trid dat tifel flok jgħidlek uf xidwa serma parnis, għax hekk kienu jgħiduli kuljum. Jgħidu ara dak jemmen fina. U jiena di għexta mill-esperjenza tiegħi met inti ħatemmen fih bniedem huwa he's going to pay back. Anke jekk ikun l-iktar wieħed forsi mhux ta' valur, imma meta inti ħatemmen dik ħatiġi awtomatika. U llum il-futbol 3/4 minnu, u dan mhux qed ngħidu jien, għandek il-moħħ. Il-moħħ jilgħab rwol importanti fiha. Jekk indeħel demoralizzat, iva, ħatitlef. Imma jekk int ħatidħol konvint mill-abiltajiet tiegħek, il-lob jibda jagħtik u inti ħatkun konvinċenti f'dak li qed tagħmel, awtomatikament it-triq ħatiġi għan-niżla. Biss l-iskantajt ftit jien illum mit-tim tal-Milan kienet fl-ewwel ħaf kellna l-manovra f'idejna. Jiena fl-ewwel ħaf kellkom tirtupjaw l-iskor ġifieri. Għax jiena lija fl-aħħar nofsija jisna li qomna daqsxejn jekk il-Milan iridu jgħaddu, jridu jibdew jilagħbu mill-55 minuta tal-logħba li għadha kemm intemmet ftilu l-logħba tal-lejla. Għaliex jiena lija r-Roma ġifieri gabbja biss la bil-logħba sħiħa beda jiddefendi tajjeb għax onestament fim minnhom il-Lukaku b'nallak li deħħu żgur kien jiskurja. Issa li ma nistax naqbel għax hawn xi kummenti hawnhekk huwa li ġie minn offside ċar. U laqqas il-gow. Imma mill-VAR iġġudikat lil Lukaku li kien onside. U alright, tot serek tgħidx mela Lukaku kien offside imma mbagħad azzjoni differenti ġiet il-corner. Ġifieri bażikament il-gowl forsi kif qal Rendell Chris John jista' jkun jiena naqbel li l-gowl kien offside naqbel 100% ġifieri, jista' mhux il-gowl kien offside, Lukaku kien offside, skużani. Però dik il-ħira però mbagħad il-gowl ġie biżbal tat-tifisa tat-tim tal-Milan li ma markax il-Mancini. Ġifieri issa kien offside jew ma kienx. Il-gowl ma ġiex minn hemm, jiena onestament l-aktar ħaġa nemmen li Abraham kien kellu jkun penalti favur il-Milan kif naħseb jiena ġifieri, però onestament ma kien hemm l-ebda intenzjoni ġifieri kif qed tajjeb inti, u però naħseb intilfet il-logħba meta fallina dak iċ-ċans tad-deb illi ġirru kull ma kellu jagħmel kemm jagħti pass, però jiena onestament naħseb ir-Roma apparti li semmejna ħafna De Rossi ukoll kal tajjeb illi nsemmu illi il-goaler ta' Roma għas saves brillanti li għamel il-lejla ġifieri. Il-lejla naħseb kien l-aqwa plejer ta' Roma lija. Jiena naħseb iktar milli mela meta l-goaler jagħmel is-saves, issa jekk hux sbieħ jew kbar jew żgħar ikun qed jagħmel xogħlu. Importanti ħafna li l-goaler ma jiżbaljax għax għalfejn jidher ikraħ għax huwa l-aħħar raġel ara jiżbalja attakkant tgħaddi minn hawn u minn hemm. Imma meta jiżbalja l-goaler inti ħataqla l-gowl. Jiġifieri fuq żviljar hija it's a nice surprise. Nispera li dan sewwa ikompli fuq il-passi li kien għamel Ellison għax naħseb għal-Roma ħajkunlu goalkeeper sod jiena lija kien ilu ma jkollna goalkeeper sod mill-aħħar li kellna lil Ellison. Ħadem ħafna fiha, emmen fih innifsu żvilar u il-coach De Rossi taħ fiduċja ġifieri wieħed mill-impatti pożittivi ta' De Rossi huwa proprju dan. Li inti biex ikollok goaler tajjeb u nafu ċerti goalers mhux dejjem jipperformjaw titma' 25 miljun euro. Luckily, wieħed ħemetħom. Jiġifieri 25 miljun euro li forsi hemm merkato għalihom nistgħu nfaraw fuq plejer ieħor. U ħaġa oħra naħseb illi madu fis-Smalling ukoll fid-difiża kien strumentali l-lejla, bażikament clear il-gow tal-Leaw, clear ċans tal-Leaw ġifieri naħseb illi kien hemm naħseb u kien il-leader tad-difiża. Naħseb tar-Roma. Smalling m'għandu bżonn l-ebda introduzzjoni. Naħseb jien il-Roma qabdu lil De Rossi bħala coach, ma qabduhx bħala physiotherapist jew jagħmel il-mirakli. U dak li kont inħamba jiena żmien ilu kollu ġie realtà.
Mela f'dalla jbierek good luck to him ta' ġifier Smalling inħobbu fis-sens inħobbu. Jogħġbok bħala plejer. Joġobni bħala plejer. La f'daqqa waħda għamel dal-miraklu ta' fejqan. Ekku, coach jaffetwa u l-plejer. Pero ħaġa li l-plejer se tallaw kull plejer se nizluk, ġifieri naħseb De Rossi apparti li jafsew li t-tim tar Roma u naħseb għandhom ħabba li t-tim tar Roma x'kien plejer li dejjem la pal flok. Però ukoll daħal bħeġġa li jgħid li Roma mhux tim li jixtaq li jkun hemm misfel naqbel miegħu għajmin it-tim tal-kapital għalija li dejjem għalija meritat li jikseb post fl-Ewropa. Ġifieri ħaġa li għamel Rossi hija li rnexxielu jaqgħad it-tim. Karl għandna kumment illi naħseb il-lejla kien il-komment ta' din tal-lejla, mela, Kerċ Campbell, youtuber ta' nata Arsenal, inselmu l-mnaw, għal kollox għadu miftuħ bib, kollox jista' jiġri, ovvjament, advantage il-Roma. Jena naqbel miegħu naqbel ukoll ma' Anka jien naqbel miegħu perfettament. Ġifieri wieħed b'xejn, ġifieri ara kieku eżempju r-Roma rdupjaw l-iskor fl-ewwel ħaf ngħidlek illi kienet tkun kważi restax tnejn b'xejn diffiċli, però ma nistgħux ninsew li l-gowl m'għadux jgħod, ġifieri jekk ukoll niġu 2-1 favur il-Milan immorru wkoll għal-ħin barrani u l-logħba ħadd tkun fl-Italja, ġifieri il-ġiex tim jiġġi li affrontaw il-xulxin f'Olimpico ġifieri. Ġifieri f'Olimpico ilna naqgħu nitilfu aħna nispera li ma jkunx nhar il-ħamis. Bidrob iż-żejjed. Ekku, nispera li nerfu, ma. Jonathan Falzon qal illum ma nżilniex nilagħbu Joseph, qed jirreferi l-font nafu huwa support partitarju tal-Milan ukoll. Jiena naħseb illi fl-ewwel ħaf naqbel miegħu, le, ma nżilniex nilagħbu, però mbagħad fit-tieni ħaf jisnaqbadna naqra art, però fit-tieni ħaf naħseb ma nafx hekk taqbilx miegħi l-lan tar-Roma kien illi jżommu r-riżultati, ġifier ma tantx kien hemm fit-tieni ħaf jisu dawk l-azzjonijiet perikolużi min-naħa tat-tim ta' Roma. Jien qed nassumi, għalkemm niddejja nassumi imma li illum fit-tieni ħaf ta' Roma ħajkun il-leg li ħajintlab bejn Roma u Milan. Qed naħseb li ħajkun hemm dak il-preludju. Ġifieri qed taħseb illi Milan ħajkunu perikolużi. Bil-fors, mela l-Milan qatt tista' tarmihom. Orajt, mhumiex il-Milan ta' Rijkaard van Basten u Gullit. Darba werf. Imma l-Milan jibqgħu dejjem il-Milan. Hemm l-istorja, hemm il-glorja, hemm il-mentalità. Jien naħseb kieku r-Roma orajt ma biddilniex il-coach naħseb konnejt laqqas qegħdinaw għax il-logħba mal-Brighton kienet fundamentali għal-mixja tal-lum. Ġifieri naħseb rajt wiċċ Pioli ddiżappuntat, jiena bil-dovut rispett nemmen li l-Milan jekk iridu jikkompetu sew jixraqilhom coach aħjar minn Pioli. 100%. Ġifieri ma narax coach li jista' jagħtik huwa coach above average ta' 6.5 imma tim glorious u tim tajjeb bħal Milan naħseb li jixraqilhom coach ħafna ħjar. Naqbel miegħek u tara minn ċertu affarijiet eżempju nsemmilek ċertu players Gabja li u stess qallu isma' m'għandix nambik mur mal-Villarreal. Illum ma' Lukaku kollha ħares ma kienx hemm f'daw l-aħħar lobbijiet ġifieri naħseb ħaġa milli qed jagħmel Chukwueze għalija daħlu tard. Għalija għax onestament l-aqwa azzjoni tal-Milan huwa għamilha kif daħlu. Anke Għadni, dak Għadni kien fundamentali. Għadni kellu ċans jiskorja ġifieri però sab il-gowl ġifieri naħseb fim minnhom iċ-ċans ta' Għadni naħseb laqas il-gowl stess ma kien preparat illi ħajixxutja ġifieri il-gowler tar-Roma stess ġifieri mbagħad ġabu Għadni kien fundamentali però qed naraw li ċertu players mhux itihom ċans ġifieri jiena naħseb illi tagħna lig daħħalha semifinal ġifieri reġgħu sabna post l-Ewropa, però issa qed naħseb illi iż-żmien ta' Stefano Pioli għadda. Naħseb semmek kapaċi jasal il-bniedem, mhux kapaċi jikkompeti ma' timijiet. Jiena li onestament waqt għalli il-Milan għax forsi qabdu għaltu forsi mistenna li ġu t-tieni post għalli qed nilagħbu futbol tal-livell tar-Real City imma naqbel magħha xejn anzi too far from it għax onestament anke l-plejers illi hemm. Però naħseb illi semmek kapaċi jasal il-bniedem. Ara jien nemmen ħafna fil-każ Pirandelliano.
il-każ Pirandelli hija xi ħaġa li hemm element ta' luck fih. Il-persuna ġifieri jien naħseb li Pioli ġew ċerti affarijiet bit-silla b'hekk naħseb il-Milan staportew. Biss nemmen li jekk il-Milan iridu jikkumbattu fuq ċerti fronti naħseb l-ewwel wieħed li għandu jagħmel l-eżami tal-kuxjenza huwa l-coach. Ġifieri u llum naħseb jiena għalkemm għadu iżgħar minnu binqas esperjenza minnu De Rossi technically għax fis-sens għax huma xogħolhom it-tattika u jaslu t-tim kelli nagħti l-vot il De Rossi għat-tattika li użaw nagħti ħejt u l-Pioli nagħtih 6. Mela. Karl daħal kumment ieħor tas-Sur Melvin Gatt għal Roma rranġaw ħafna sistema tajba ħafna tal-lob, però nemmen li l-logħba għadha miftuħa. Biss jekk il-Milan ikunu l-Milan, biss jekk il-Milan ikunu l-Milan veru, ovvjament. Mhux ħaġa Jiena nemmen li il-Milan kapaċi jdawruha għax wieħed xejn jedra, però bil-istat kollu llum I'm sorry fl-ewwel ħaf ir-Roma biss labu, ġifieri imma biss taf x'nemmen jien di meta kien żmien l-eżamijiet konna nagħmlu l-past papers bħala revision. L-istorja li rajna llum fil-rajna li l-istudenti kellhom teacher magħhom. Differenza. U l-Milan dak li ġralhom jaf anke huma psikoloġikament jgħalek u jardaw irbaħnilhom darbtejn. Fimt? ekku naqbel. Ġifieri ikun hemm qisha dik l-element ta' for grantedness. U jien nemmen li l-qawwa tar-Roma kellek tgħid li r-Roma kif bdew u kif komplew. Illum hemm dik il-konvenzjoni psikoloġika u l-psikoloġija hija kollox fil-ħajja. Ekku. Għax inti meta ħajkun hemm xi ħadd u ħajtik imprint fuq il-valur tiegħek għalkemm jien nemmen fil-ħajja u anke lili l-istess ngħidu anke lill-istudenti li konna nagħlem, jekk tittasal fil-ħajja l-ewwel ħaġa li tittamel huwa li temmen fik innifsek. Irrilevanti x'jaħsbu ommok, x'jaħsbu missierek, irrilevanti x'jaħseb kulħadd. Issa, meta inti jkollok coach sewwa, skużawni qed nirreferi għall-passat, u dan jiġi parla fil-vojt biex jagħti xturu lilek jekk ikollok nitfa' moral ħajwaqaħilek u kulħadd jaf li bla moral int ma tmur imkien. Imma jekk inti mbagħad ħajkollok coach li jaqaf jinżel fil-livell tiegħek, ħajkellmek, ħajifmek, ħajgħinek, inti bla ma trid da, inti ħajkollok iktar impatt, iktar ħatta ta' qalbek u tinsi xejja. Ġifieri jien nemmen li Roma jixtaqilhom kieku 4-5 punti oħra fil-klassifika Taljana, ġifieri qed naraw ġixtimijiet qed par. Li forsi l-Milan għandhom aħjar minn Roma nħoss li t-tim tal-Milan kien ilu iktar flimkien u iktar maqut. Plus u Roma wkoll fadal Dybala. Ekku. Dybala tneħħih ma rajtux kemm beda jerbaħ free kicks nofs il-ground. Imma, le, ara jiena nemmen li ħatkun logħba tattika ħafna. Minix nistenna xi ammont ta' goals, ġifieri, naf ikun ser żbaljat ta' ġifieri xi mhux. Imma at this stage imbagħad id-differenza kulħadd jaf xi tkun. It-tattika, il-mentalità, il-moħħ li ħajlab rwol importanti u importanti l-ħin. Għax hekk il-Milan joħorġu jiskurjaw mal-ewwel ħad tkun storja. Jekk imma l-Milan mbagħad ħa joħorġu jduma minn skurjaw Plassek dawn ħajibda ħkimhom il-pressure, hemmhekk l-ar ħaġa għax imbagħad tkun storja oħra. Karl għandna ħafna iktar kummenti narawhom malajr supplement il-ħinafas ta' Andre Marta Spas kull min irnexxu jaqta' lil-lejgħu mill-logħba minn taqtalhom 70% tas-saħħa lejgħu. Illum kien assistenti Iva nemmen li fl-ewwel ħaf kien graf, però mbagħad fit-tieni ħaf jisu beta ġej, però jiena naħseb illi Pioli jagħmel l-iżball illi għala l-lejaw. Jiena naħseb iktar milli jien jiddispjaċini nara ċerti kummenti. Jiġifieri mela l-Milan tim bħal dak għandu jkun dipendenti fuq plejer wieħed. Dan mhux tennis, dan mhux padel, dan futbol. Li beżżani ħafna u tweġġani jiena
Meta timmek ta' dal-kalibru, ta' mhux aħna morable five-a-side, Ekku. ikunu dipendenti fuq plejer. Jien naħseb iktar mill-lejaw kien inesistenti, naħseb De Rossi għamel homework sew u ra kif dan l-lejaw jaqtalu nifsu. Għax hekk kull Milan għandhom dal-lejaw hemm problema kbira. U da ma tistax inti b'dan it-timijiet ikku tkun dipendenti fuq plejer wieħed. Apparti minn hekk hawn messaġġ ieħor ta' ħabib tiegħi naħseb Martin Caruana, nsellimlek Martin. Ħabib tiegħi da Milanist, insellimlu minn hawn. Possibbli Pioli. It-tnej mal-ħibs aħna, insellimlek Martin. Possibbli Pioli ma tiġix moħħu biex daħal attakkanti ieħor ma' ġeru meta qiegħed minn taħtħom. Daros daħal l-Abraham ma' Lukaku kienu minn fuq. Pioli mhux coach il-Baħlu Nuri, jekk jiena ngħidha li kolli Pioli mhux coach il-Baħlu Nuri, Pioli huwa coach li kapaċi jikseb post mal-ewwel erba' fl-Italja. Nirrispettaħ tagħna dik ġifieri ġab l-entusjażmu però ovvjament semmek jaf jekk iridu nagħmlu l-istep li nerġgħu nġibu l-Nuri ġewwa Milan irridu coach li huwa daqsxejn ta' esperjenza. Jiena naħseb Karl rridu nifqu hawnhekk. Insellimlek. Nixtieq nirringrazzjak. Nirringrazzja lilek ukoll nittama li Għandna pjaċir. Tnur kif għedlek għax miegħek konni ġibil qalb kollha. Kieku aħna konna ħammorru naraw Roma Milan miegħek niġi bil-qalb kollha. Nerġa' ngħidilek minn hawn, konna nieħdu pjaċir. Għax aħna sportivi u ħbieb fl-aħħar mill-aħħar, hawn qegħdin biex apparti minn għaddu l-opinjoni tagħna li aħna maħniex xi evanġelisti, aħna ħbieb u aħna grupp ħelu. Ekku, grupp Dispjaċini meta ikun hawn xi nies li jużaw ċerti lingwaġġ għax aħna nesprimu l-opinjoni tagħna. Ekku, kemm dal-barġat u xi kumment ukoll illejla. Insemmi wkoll nerġa' nselli l-Martin minn hawn li nselli għalih wieħed minn dawk li tieħu pjaċir tara l-Facebook tiegħu għax bla ħajta fil-sien jitkellem dak li hu. Ekku. Nemmen li l-logħba kienet logħba on the whole tajba, jien ma ħallix riżultat. Nittamaw li ovvjament jiena nittama mhux inti li nkunu kapaċi ndawru l-partita nhar il-ħamis li ġej għalkemm ir-Roma u magħhom huwa pjuttost diffiċli għal Milan. Le, ir-Roma li huwa ground ostiku, ground dik l-atmosfera, nemmen u bħalissa l-entużjażmu li hemm ġerum huwa enormi. Derbi mirbuħ. Ġejjin hekk, issa nisperaw li dan l-entużjażmu ma jitlax ar-ras, għax dak huwa mbagħad fattur ieħor importanti li aħna nżommu mal-art, fadal 90 minuta, jafu jiġu 120 jew iktar, u nimxu minn hemm. Jien l-uniku dispjaċir li għandi sewwa u li Italjani Alright, kellna niltaqgħu at this early stage minħabba l-coefficient tal-UEFA. Imma banda l-oħra mbagħad għax tħobb ħaġa u tobgħod oħra. Ekku, Karl, nirringrazzjaw l-sponsors tagħna l-Chemic Clean il-Catalan, Game Breaker Spaces u The Barber Shop. Jien apparti minn hekk nixtieq nfakkarkom fil-YouTube channel tagħna li anke dal-programm issibuhom dejjem hemm. U Joseph Magri ħajala peress li kien home mela qabel nagħlaq jien nawguralkom il-lejl tajjeb, grazzi Joseph. Kien ta' pjaċir ta' onur nitkellem miegħek. Insellimlek. Nerġa' aħna tajjeb Karl illi ngħidu illi bħallum ġimgħa wara l-logħba jiġi xi nerġgħu nkunu hawnhekk niddiskutu u ovvjament nagħlqu billi nfakrukom illi għadha l-ġimgħa l-ħabiba tagħna Lorjana fis-sitta ħadd tkun qed twassal x'ħajjiġri matul il-ġimgħa. Nirringrazzjawkom u l-lejl tajjeb. Ciao, grazzi l-lejl tajjeb intom, ciao. Thank you.